Raġel Malti kellu jittieħed l-isptar Mater Dei wara li qala daqqa ta' arma li taqtaw bil-ponta fil-Fgura. Dan seħ waqt argument illi seħ matul il-lejl. Il-pulizija kienu informati illi kien l-ħabta tal-4 ta' filgħodu meta seħ argument bejn 4 persuni fi blokka ta' appartamenti fi triq ċensu Busuttil fil-Fgura. L-argument seħ bejn 3 irġiel Maltin ta' 42 sena, 43 sena u 38 sena residenti l-Fgura stess u mara Russa ta' 42 sena wkoll residenti f'dan ir-raħal fejn jidher li wieħed mill-irġiel għal daqqa ta' arma bil-ponta. It-tlet irġiel kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura fejn ġew iċċertifikati li weġġaw ħafif. Filwaqt illi raġel minnhom kien iċċertifikat li weġġa gravi bl-arma li ntużat fl-argument e kif jirriżulta li l-persuni involuti huma ġirien. L-investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija brabta ma' dan il-każ għadhom għaddejjin.